Kif iċċempel f'każ ta' emerġenza. F'kull tip ta' emerġenza dejjem trid iċċempel in-numru 112. Dan tista' tagħmlu kemm minn linja fissa jew minn fuq mobile, anke jekk m'għandekx credit. Meta taqbad mal-operator ser isaqsik liema servizz għandek bżonn. Jekk hux ambulanza, pulizija, Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Meta taqbad mas-servizz li għandek bżonn, agħti dawn id-dettalji li ġejjin. Għid ismek b'mod ċar u n-numru tat-telefon jew mobile li minnu qed iċċempel. Hello, jiena Tessie Borch, qed inċempel minn fuq mobile numru 99427891. Għid il-post eżatt fejn sar l-inċident. Dan jinkludi l-isem tat-triq, xi tip ta' landmark bħal xi roundabout, ħanut jew stabbiliment fil-viċin. Hello, jiena Tessie Borch, qed inċempel minn fuq mobile numru 99427891. Inqala inċident f'Zabbar Road f'Gura, viċin Gallerija. Għid it-tip u l-gravità tal-inċident li nqala, jekk hux inċident ta' traffiku, xi tip ta' nar, inċident fuq il-post tax-xogħol, xi mard bħal attakk tal-qalb, ażma, aċċessjoni jew ksur. Għid in-numru ta' nies korruti, jekk humiex nisa jew irġiel, l-età u x'tip ta' kondizzjoni qed ibatu biha. Pereżempju, mara ta' 50 sena qed bati buġi f'sidierha, probabbli attakk tal-qalb. Hello, jiena Tessie Borch, qed inċempel minn fuq mobile numru 99427891. Inqala inċident f'Zabbar Road f'Gura, viċin Gallerija. Hawn ħabta bejn żewġ karozzi. It-triq hija mblukkata u hemm raġel u mara maqbuda ġewwa waħda mill-karozzi. Il-mara mhix tiċċaqlaq. Agħti dettalji oħra li jistgħu jkunu ta' periklu, bħal gass, xi tip ta' kimika, nar, elettriku, bħal xi ħabta marblu tad-dawl, u l-kundizzjoni tat-temp, pereżempju jekk hix ix-xita jew nida. Hello, jiena Tessie Borch, qed inċempel minn fuq mobile numru 99427891. Inqala inċident f'Zabbar Road f'Gura viċin Gallerija. Hawn ħabta bejn żewġ karozzi. It-triq hija mblukkata. Hemm raġel u mara maqbuda ġewwa waħda mill-karozzi. Il-mara mhix tiċċaqlaq. Jidher li hemm xi petrol mal-art. Qatt taqta' int minn mal-operator għax jista' jkollha bżonn xi informazzjoni li ma tajtix. Ħalli l-operator taqta' l-linja I.